Miet ta' nies illum wara nofsinhar ħonqu triq is-santwarju f'Ħażabbar fejn attendew biħġarhom għal mass meeting organizzat mill-kandidat indipendenti Nazzareno Bonnici. F'isem il-Partit tal-Ajkla Nazzareno Bonnici ser jikkontesta fuq it-tieni distrett. Bi kważi bidmuh fajneħ huwa tkellem pubblikament li jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu u jsib ruħu fil-Parlament huwa ser jmexxi b'serjetà. Qal li se joffri liż-żewġ partiti politiċi l-kbar li jmexxi l-pajjiż bl-għajnuna tagħhom. B'gabinett tal-2 u nofs ikun iffurmat mill-Partit Nazzjonalista u 2 u nofs mill-Partit Laburista. Fost il-proġetti li għandu f'moħħu li jwettaq jekk jingħata l-fiduċja tal-poplu hemm il-binja ta' power station li tiġġenera enerġija bl-ilma baħar li fi kliemu tista' ssir biż miraklu. Dawk preżenti ħadu magħhom palm, bżiżaq ħodor u sofor kif ukoll statwi tal-Ajkli. Staqsejna dawk preżenti x'ħeġġhom jattendu għal dan il-mass meeting. Jiena ġejt nappoġġjah, mhux fid-distrett tiegħi ġu ma nistax nivvotalu, imma xorta m'għandux x'jaqsam li kieku kien fid-distrett tiegħi kont nivvotalu ġifieri. Wara dan l-ewwel mass meeting, l-appuntament ta' Nazzareno Bonnici u s-segwaċi tiegħu huwa nhar it-tnejn. Hemmhekk huwa qal li se jorganizza t-tieni mass meeting. Din id-darba f'Ħaltarxin.